Fil-waqt li l-bajjiet Maltin huma mimlijin bin-nies igawdu xtajtiet u l-baħar li jiċċirkondana, il-Partit Nazzjonalista ħareġ jivvinta li f'pajjiżna m'hawnx fejn tom għax l-ilma kollu mniġġes. Dan ġie notat fi stqarrija mill-Partit Laburista fejn intqal li l-gideb in-negattività u l-qerq nazzjonalista m'għandhomx shutdown. Dan kif dikjarazzjoni mill-PN ma tirriżulta minn imkien lanqas mid-Direttorat tas-Saħħa Pubblika li hu responsabbli u li sa din il-ġimgħa stess kompla jikklassifika l-bajjiet bl-aktar mod trasparenti. Fil-fatt il-maġġoranza assoluta tal-bajjiet Maltin jikklassifikaw bħala eċċellenti u tajbin għall-lawm. L-aħħar statistika tal-Eurostat dwar il-qagħda tal-bajjiet f'pajjiżna s-sena l-oħra wkoll tindika x'livell tajjeb igawdu l-bajjiet f'Malta. Sa dan it-tant brabta mal-kwistjoni ta' tniġġis fil-baħar inkluż dak li jista' jirriżulta mill-industrija tal-fish farms, il-Federazzjoni tal-Produtturi Maltin fl-Akwakultura qalet li qatt ta' dajes huma impenjati biex inatfu u nġabru numru ta' materjali fosthom slime u skart ieħor, tant li fil-fatt naqsu rapporti simili. Ingħad ukoll l-industrija se tkompli tkun viġilanti biex ma jkunx hemm tniġġis, filwaqt li jitnaddaf dawk l-istanzi li jseħħu inċidenti simili, waqt li se jkompli jsir iżjed investiment f'dan ir-rigward.